Malta tkompli tirrikonoxxi l-ħtieġa għal azzjoni deċiżiva u rapida biex tiġi indirizzata t-teddida urġenti globali għas-saħħa pubblika dwar ir-reżistenza għall-antimikrobiċi fil-qasir l-AMR. Dan saħħu l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Janabela fi New York waqt laqgħa oħra għolja fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fejn intervjena f'isem Malta. Fil-plenarja tal-istess laqgħa ġie rivedut il-progress dwar l-isforzi globali, reġjonali u nazzjonali għal reżistenza għall-antimikrobiċi. Il-Ministru Rabela enfasizza fuq l-importanza li flimkien bħala pajjiż għandu jinżamm il-momentum politiku miksub fl-aħħar xhur u sostna li pajjiżna jirrikonoxxi li strutturi ta' governanza sostenibbli, effiċjenti u responsabbli fil-livelli lokali, nazzjonali, reġjonali u globali huma kritiċi għal rispons effettiv, ikkoordinat u inklużiv permezz tal-approċċ saħħa waħda. F'kumment li ta' il-Ministru spjega li din id-dikjarazzjoni politika għandha tintuża bħala linja bażi biex tkompli timbutta l-ambizzjonijiet biex jiġi indirizzat l-AMR. Il-konċett importanti tagħha huwa dak li jgħidulu One Health, saħħa waħda, li jien meta qed ngħid l-antibiotiċi ma nabbużawx minnhom, m'iniex qed ngħidlek biss fil-mediċina għall bnedmin għall-umani, imma din tidħol il-mediċina veterinarja fiha wkoll. Huwa inutli li nqogħdu ħafna attenti b'dawn il-mediċini fl-isptarijiet tagħna. Imma mbagħad fl-użu veterinarju ma jkunx hemm dik l-attenzjoni u għalhekk is-sabiħ tagħha d-dikjarazzjoni għax iġġib ħafna potenzi flimkien. U temm jgħid li filwaqt li jirringrazzja lil predeċessur tiegħu Chris Fern tax-xogħol li jagħmel f'dan il-qasam, aċċena biex il-koll nieħdu ħsieb l-antibiotiċi tagħna. Nixtieq nagħmel aċċenn għall predeċessur tiegħi Mr. Chris Fern li kien involut f'dan il-proċess meta kien Ministru tas-Saħħa qabli. Jiena naħseb li issa globalment irid isir ix-xogħol neċessarju biex kemm jista' jkun l-antibiotiċi nieħdu ħsiebhom, nipproduċu antibiotiċi ġodda u li ikollna sistema li l-pazjent meta jkollu bżonn antibiotik jirċevih u dak l-antibiotik irid jaħdem.